U għadmir tal-leġizlaturi meġbura fiċ ċentru tal-Mediterran li profdu futura azzazah li zviluppaw fi ċittadini ta' Klim il-kellim tal-oppozizjoni azzazah sport u l ġidi kontra l-obezita, rajn kallus, meta diri tsa' l-ftuħ ta' sessjoni az ta' azzazah ta' dialogu 5 plus 5 li jġbor li ta l-parlamenti tal istat membri tal-Punent tal-Mediterran li għetissir fil-parlament maldi. U għall-RBRB jħoll żewġ kriżijiet finn nof tal-Mediterran, dik ta' fil-qat li kawzat s-sjida fil-immigrazjoni illegali lejn l ill ewropa Bostu ma' z li għadżardaw jaqsmu sabiex jizibu futura ħjar fil ewropa U għall-tħassi pal-ċerti stati mux imsijħba fil-Unjoni Ewropea, izda fl unjoni tal-Mediterran, li kellu mirrat tal-qat fost z-żazah, tled laddarbita gbar minn dak tal-adulti. Għalek, rajn kallu saħa fuq l-importanza li għet ikompli jistajkum bl-istudi tijaw sa biex il-probabilitajiet li ġim piegat. Għabel ma tem l-intervent tijaw, rajn kallu sappell l-pajzi tal-5 plus 5 biex indirizzaw l problema tal-estremizmu u radikalizzazzjoni ta' zaza bil u mezzi ta' dialogi miftuħa fos diversi komunitajiet religjużi sabiex jifmu l-sfidi rispettivi min l-formazzjoni religjużi estremista. U għapropona sistemi edukattivi li bijom jintabħu minn kmini b'sinjali fost iż-żgħażagħ ta' radikalizzazzjoni. Bek nevitaw li konna vitmi iż-żgħażagħ radikalizzati tal-ħazen fil soċjetà tana, tem jiejt kallus.